L-iżvilupp tal-ekonomija għandu dejjem jimxi id fit mar-realtajiet soċjali. Lilin mill-politika tal-populiżmu, l-Unjoni Ewropea trid tara fis-saħħa u anke nuqqasijiet fis-sistemi tagħha u tikkoreġihom. Dan qalu l-MP David Casa waqt li kien qed jieħu sehem f'dibattitu fis-sessjoni plenarja tal-Parlament Ewropew fi Strasburgu. Casa li hu l-koordinatur tal-grupp tal-Partit Popolari Ewropew fil-Kumitat Parlamentari dwar l-impjiegi u l-affarijiet soċjali qal li l-politiċi għandhom dejjem jiddefendu d-drittijiet tal-ħaddiema u jagħmlu dak kollu possibbli biex l-istati membri jimxu l-qudiem. L-investiment isir wieħed illi jara titjib fis-swieq tal-prodotti u s-servizzi u dan biex iwassal għal tkabbir fit-tul u anke biex jgħin biex l-infiq tal-fondi pubbliċi isir iktar sostenibbli. Irridu naraw kif ngħinu l-kumpaniji żgħar u medji għaliex naturalment dawn joħolqu ħafna impjiegi fl-Ewropa. Il-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew qal ukoll ir-rata tal-qatt fost iż-żgħażagħ għadha għolja ħafna u għalhekk l-Istati membri u l-Kummissjoni Ewropea iridu jaħdmu flimkien biex itaffu u jsolvu din il-problema.